Ringrazzja lill-kelliema kollha li jogħġobhom jilqgħu l-istedina tagħna u talli kellhom il-kuraġġ u l-pjaċir li jiġu hawn qudiemna u jgħidulna l-istorja tagħhom. Grazzi mill-qalb. Allum kont pjanajt diskors ftit differenti, ma wara li ltqajt u smajt l-esperjenzi ta' sħabna nħoss li hemm affarijiet differenti li għandi nieħu l-okkażjoni biex nesklama fuqhom mingħajr ma nnaqqas l-importanza ta' issues oħrajn. Intbaħħt aktar minn qatt qabel kemm dak li ħdimna għalih, dak li kellna l-kuraġġ nresqu l-quddiem sarra f'bidla pożittiva fil-ħajja tan-nies. Ma nkunx qed nesaġera jekk ngħid li għamilna, naħseb l-interventi ta' qabli jiġdu dan, li għamilna rivoluzzjonijiet soċjali kbar. U ħanati eżempju ta' xi affarijiet li ġewni f'moħħi din il-ġimgħa. Ġieni f'moħħi episodju li esperjenzajt waqt il-kampanja tad-divorzju fil-Belt Valletta madwar 6 snin ilu. Konna qed nikkampanjaw għad-dħul ta' dan id-dritt f'pajjiżna. U kien hemm persuna attivist f'dan il-partit qiegħed hawn qedlu li ħansemmi dal-episodju li ġibditni fil-ġenb u qalt li għalfejn qed toħorġu għandkom għal din l-issue. Ħanagħmlu l-ħsara lill-partit. Ilna 20 sena fl-oppożizzjoni. Għalfejn qed nieħdu dan ir-riskju. Kienu rimarki ġenwini ġejjin mill-qalb ta' bniedem li verament iħobb lil dan il-partit. Ma ħarist fajnejh u weġibtu. Tibqa' fl-oppożizzjoni jekk ma jkollokx il-kuraġġ li titkellem dwar dak illi temmen. Jekk ma tagħtix leadership. Jekk tinsa l-prinċipji li jiddistingwuk minn forzi politiċi oħra. Jekk tinsa l-fej missirijiet naħassew l-ħtieġa li jwaqfu dan il-moviment kważi 100 sena ilu. U fl-aħħar mill-aħħar ma nibżax ngħid li kuntent nibqa' fl-oppożizzjoni milli nagħmel politika li ma nemminx fiha. Milli nkunu ġwejfa u nibżgħu nmexxu l-quddiem dak li nemmnu fih. X'ġara minn hemm il-quddiem fuq l-introduzzjoni tad-divorzju naħseb l-istorja jafa kulħadd. Ma mbagħad ġieni episodju ieħor f'moħħi waqt li kont qed insegwi l-interventi li saru fl-attività li għamilna l-Isla nhar l-Erbgħa li għadda. U minn hawn nirringrazzja l-kelliema kollha li tkellmu dakinhar għax intom stess ma tafu kemm għamiltu ġid, kemm tajtu kuraġġ lil żgħażagħ u l-familjari tagħhom bil-kliem tagħkom. U b'mod personali, kemm għamiltuni kburi b'din Malta li qed ngħix fiha llum. Waqt li kont qed nisma' dawn l-interventi mimlijin emozzjoni, ftakart meta ftit snin ilu bl-appoġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat waqqafna l-LGBT Label. Kien pass li bih ridna nibatu sinjal. Kienet sejħa għal dawk l-eluf ta' persuni li kienu iħosshom ċittadini tat-tieni klassi f'dan il-pajjiż sabiex jersqu l-quddiem u jkunu protagonisti flimkien magħna għal bidla li konna qegħdin naħdmu għaliha. 5 minuti wara li spiċċat dik il-laqgħa u hawn ġew min kien miegħi u kien ma' ġenbi, wara dibattitu pjuttost imqanqal li waqqafna din l-istruttura u qegħdin il-laqgħa, ħabib tiegħi u kollega li kont inkun miegħu prattikament kuljum resaq il-quddiem, fetaħ qalbu magħna u għalilna jien gej. Dejjem bżajt ngħidilkom. Illum ikkonvinċejtuni li ħatibqgħu tħarsu lejja bl-istess mod. U rrid inkun protagonist flimkien magħkom sabiex dan il-pajjiż jirrikonoxxi id-drittijiet tiegħi wkoll. Min kien ma' ġenbni femni biex dan il-ħarsa li femni min kien ma' ġenbi.
Minn hemm indu ngħid ftit u ngħid ftit għaliex għadni sal-lum nirrealizza aktar kemm kienet kbira din il-bidla li qed nagħmlu fis-soċjetà tagħna. Tgħiduli għalfejn qed tmur daqshekk lura. Fil-verità kultant naħsbu li dan ilu ħafna. Dan ma ilu xejn. Importanti li ma ninsewx minn fejn tlaqna. Il-ġenerazzjoni tagħna mhux ser tħalli lil ħadd jikteb l-istorja ta' dan il-moviment jew ta' dan il-pajjiż kif irid hu. Tirrealizza kemm konna katalisti tal-bidla meta ftit ilu l-Prim Ministru kkonferma li l-Gvern Laburista ħajkun qed jagħti dritt ta' żwieġ lil koppji tal-istess sess. U jkollok nies mill-oppożizzjoni li jakkużawk li int populista. Ġifieri ara x'qed ngħidu hawnhekk. Dak li qabel kien tabu u li jekk titkellem dwaru nibżgħu li nitilfu l-voti f'dan il-pajjiż, illum dawn id-drittijiet hawn min jarhom bħala miżura populista u jiena dan nieħdu bħala kumpliment kbir għal dan il-partit. Kumpliment enormi. Ifisser li konna kapaċi nbidlu ta' taħt fuq il-mod kif aħna nħarsu lejħutna Maltin. Ifisser li aħna l-koll konna il-kaġun ħansejjaħlu hekk sabiex persuni bħal Felix Busuttilu, Xanaja Mikallef illum u ħafna oħrajn illum jitilgħu fuq palk u bidmuh f'għajnejhom ħarsu lejna u jgħidulna dan huwa l-aqwa żmien ta' ħajti. X'ma tkunx gburi. X'ma tkunx kuntent li llum dan il-pajjiż jitratta lil uliedu kollha ndaqs għax hekk huwa xieraq. U fil-waqt li qed ngħid dan, nammetti li jiġu momenti fejn il-mod kif issir il-politika f'dan il-pajjiż idejjaqni. U jdejjaqni ħafna. Il-negattività, it-tajjir, l-attakki personali speċjalment fuq il-familjari u l-aktar muqżis fuq it-tfal u affarijiet li jitfawni 7 mili il-bogħod. Għax għalija l-politika mhijiex dik. Ġieli jiġuni f'moħħi nies li meta kont iżgħar kienu jgħiduli, forsi ħafna minnkom smajtuha xi darba oħra, tiċċappas mal-politika. Isma' minni. Mbagħad nieqaf naħseb u niftakar f'dak kollu li ksibna flimkien, dak kollu li semmejt, dak li fadlinna x'niksbu, fil-ħafna kisbiet oħrajn li ma semmejtx, fil-mod kif bdilna dan il-pajjiż għall-aħjar. Nirrikonoxxi x-xorti li qiegħed f'partit immexxi minn Joseph Muscat li poġġa l dan il-partit fejn dejjem xtaqt narah. Fejn dejjem xtaqt narah. Partit ta' kulħadd, tal-fqir, tas-senjur, tal-ħaddiem, taż-żgħażagħ, tal-anzjani, tal-middle class, tas-self-employed, tal-persuni b'diżabilità, tal-persuni LGBTIQ. Partit li verament jiġbor l-aspirazzjonijiet ta' kulħadd u jħossni gbur immens, jħossni gburi li żgħir kemm kien żgħir tajt semi jien ukoll magħkom taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat biex flimkien wettaqna affarijiet li qabel konna naħsbu li għadna ferm il-bogħod billi narawhom f'pajjiżna. Jħossni gburi wkoll li qed niġi quddiem din il-konferenza, l-istess konferenza li approvat il-manifest Malta tagħna lkoll, 90% tax-xogħol fuq il-manifest lest f'4 snin. U minn hawn nixtieq insellem lid-Deputat Prim Ministru Lewis Grech li flimkien mal-Prim Ministru mal-Cabinet kollu u l-Grupp Parlamentari kienu responsabbli mill-implementazzjoni u llum din il-konferenza b'aktar determinazzjoni, b'aktar kredibilità u bit-track record pożittiv tista' tressaq quddiem il-poplu Malti Wawċi manifest ambizzjuż aktar minn ta' qablu għal 5 snin li ġejjin. U laqgħet insemmi Lewis Grech ħanieħu din l-ewwel opportunità pubblika li għandi sabiex fissem il-partit, fissem din il-konferenza kollha. Nirringrazzjak mill-qalb, Lewis, tas-servizz li tajt lil dan il-pajjiż u lil dan il-partit.
U tal-qajt ukoll l-istedina tal-Prim Ministru Joseph Muscat sabiex jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja, inti tibqa' sservi wkoll spalla ma' spalla miegħu fi gvern ġdid Laburista. Grazzi mill-qalb, Lewis. Nagħlaq billi ngħid li jiena konvint li bħalma jħossna kburin bil-bidliet li wettaqna f'dawn l-4 snin, jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja mill-ġdid bħala Partit Laburista jħossna ferm aktar kburin 5 snin oħra, meta jkun twettaq dan il-manifest. Il-manifest ambizzjuż li jibni fuq il-pedamenti li bnejna f'dawn l-4 snin, manifest li ħajwassal għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Ningrazzjakom.